Għadin konna mdawn il-miegħu eżistien, il-Trever fil-verità ħadd ma rah imut. U l-aħħar mument, l-aħħar 2% kienu li jaċċetta dan il-pjan ta' mħabba, anke jekk aħna mhux dejjem nistgħu nifhmuh. U Trever seta' jilqa' dan il-pjan ta' Alla li naqgħod miegħu għal dejjem fl-aħħar. Qallu il-marda niġġildilha u nitħeġġeġ fil-fidi. Rid jikber fil-fidi u dan kien il-mument aħħari tal-ewwel espressjoni ta' fidi. Darba minnhom qatt ma ninsa meta l-artar li użajna kien is-sodda tiegħu stess. Imma meta saba jibsa biex jitlob, għax aħna bnedmin, u fit-tbatija nsibuha jibsa, li fiha hemmhekk bidna l-koll użawha biex nitwoldu. Lejn l-aħħar minnhom għalilna l-Anġelus. U tawilna minn qalbu ċempel bil-lejl u din jwassas il-Trever. Konfint li juri baqa' konxu sal-aħħar. And I don't know where to start, but as you give me grace, with always in my heart, I will sing. I can start through sorrow and the pain. Raġel, miskin, u ħabib fal-bosta, raġel uniku li b'determinazzjoni kbira mibija mħabba, fidi kbira fil-mulej u umilta. Is-sielet u rebaħ din il-battalja biex issa qed igawdi l-mħabba tagħna.